B'emendi fil-liġi li daħlu fis-seħħ werrieta li jkunu f'nuqqas ta' qbil dwar bejħ ta' proprjetà se jkunu jistgħu jmorru l-qorti biex jalqu l-kwistjoni wara 3 snin. Qabel daħlu fis-seħħ dawn l-emendi l-perjodu kien ta' 10 snin. Dan mhux biss se jwassal biex każi ta' konflitt jingħalqu iktar malajr, iżda se jfisser ukoll li tista' tkun indirizzata aħjar l-isfida ta' proprjetà vojta. Dan peress li huma eluf il-proprjetajiet li qed jitmermru għaliex il-werrieta ma qablux x'inhu l-pass li jmiss. Filwaqt li l-Gvern irid jassigura ħeffa, il-Ministru Owen Bonnici spjega li kollox se jsir bis-serjetà. Biex proprjetà tinbieħ, is-sidien li jkunu fil-maġġoranza li jaqblu li din tinbieħ, dawn il-proprjetajiet ikunu jistgħu jinbigħu wara 3 snin li jkunu nkun proprjetà, ġifieri jkunu pereżempju ilhom li wirtu 3 snin jew xtrawha 3 snin, basta l-qorti sserraħ rasa li l-kondizzjonijiet tal-beħ ikunu reali u ġustifikati. Ġifieri ma sax tmur il-qorti u tippretendi li ħadd taċċetta l-qorti li tbieħ proprjetà li tiswa miljun b'10,000 €. Il-qorti sserraħ rasa li tkun ġustifikata u l-proprjetà tkun tista' tinbieħ anke jekk ikun hemm sidien li ma jaqblux li din tinbieħ. Skont statistika tal-2011 l-ammont ta' proprjetà vojta kien ilaħħaq 72,000. Dan iwassal għal qoli fil-prezzijiet, pressjoni għal iktar kostruzzjoni u telqa f'ċerti irħula. Il-Ministru Owen Bonnici sostna li permezz ta' din il-miżura il-Gvern ħapas kuraġġuż biex jaffronta l-problema fil-waqt li jissalvagwardja d-drittijiet ta' dawk involuti. Aħna jidrilna li b'dan il-mod ħansebħu l-irħula ta' pajjiżna x'ħajkun hawn iktar proprjetà li tinbieħ ħanatu opportunità li żgħażagħ tagħna jixtru village core u proprjetajiet hekk u kif ukoll kif qed fil-bidu innaqsu l-pressjoni fuq l-iżvilupp ta' art verġni u proprjetajiet oħrajn li għadhom ma ġew żviluppati.